Mela, Pietru għawek qiegħed kellem lin-nies miġbura wara illi Ġesu ta' Nażaret kien għex fosthom u spiċċa mislub fuq salib u qed jarrafhom kif Alla qajmu mill-imwiet qbil mal-profezija illi kien hemm miktub mill-antik u jispiċċa l-messaġġ tiegħu billi jgħidilhom ħadd tkun taf żgur mela id-dar kollha ta' Iżrael li Alla għamel lil dan stess Ġesu li intom sallabtu sew mulej u kemm Kristu. ġo qed jgħidilhom li Alla igglorifikah, li Alla issa jrid jurih bħalma u tassew. Ġesu matul il-ministeru tiegħu der fostna bħala għaddej, iservi lin-nies, jaqdihom, iħobbhom, ifejjaq il-morda tagħhom. Per Ġesu ovvjament kien għalilhom kemm il-darba minn qabel illi kien se jasal iż-żmien illi jerġa' imur lura lejn is-smewwiet. Niżel mis-sema għalina l-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna imbagħad ukoll kellu jerġa' imur. Fatti darba qalilhom illi l-foqra intom dejjem għandkom magħkom u meta tridu tistgħu tagħmluhom il-ġid, imma lili mhux dejjem għandkom magħkom. Vaża lill-dixxipli tiegħu illi bħalissa setgħu imissuh, jarawh, jisimgħuh bil-widnejn fiżiċi tagħhom, però kien ħajsal iż-żmien illi ikun merfuh lura fis-smewwiet. Darba meta kritikawh u qalulu għaliex id-dixxipli tiegħek ma jsumux. U Ġesu iġibhom sempliċement bil-qalilhom jistgħu jsumu meta l-għarusu magħhom, però jiġu l-jiem meta l-għarus jittieħed minn magħhom, imbagħad isumu f'dak l-jiem. Għal darb'oħra kien qed jurina illi ġie fostna, waqqaf it-tinda tiegħu fostna, għex fostna, però kien se jerġa' jieħu lura il-glorja tiegħu. Infatti l-istess Apostlu Pietru ftit aktar tard jgħid illi s-sema issa għandu jilqgħu lil Ġesu sa żmien it-tiġdid ta' kollox li Alla qal b'fom il-profeti kollha minn mindu bdiet id-dinja. Issa ninsabu fi stadju f'dik l-era fejn qegħdin ngħixu bejn l-ewwel miġja u t-tieni miġja ta' Kristu. Tajjeb il-ġenerazzjonijiet waħda wara l-oħra, Ġesu ġie fostna u għad jerġa' jiġi fostna. L-ewwel darba ġie bħala ħaruf, manswed ġwejjed umli, Ġwanni Pontalej qal araw dan huwa l-ħaruf Talla illi neħki d-dub tad-dinja ġie biex jobti. Ġi bħala għaddej. Tajjeb it-tieni darba se jiġi bħala s-sultan ta' Slaten renjanti kif inhu bħalissa fuq l-eminija tal-missier. U dan huwa propjament illi nixtiequ illi naraw flimkien dalodu. Ir-renju ta' Kristu minn fuq l-eminija tal-missier. Tajjeb Ġesu tela lura fis-smewwiet u qgħad bil-qiegħda fuq l-eminija tal-missier. Frażi poetika ripetuta ħafna, kwotazzjoni minn Salm 110, tajjeb l-aktar parti fit-Testament Qadim kwotata aktar minn kull parti oħra, Salm 110, fejn jibda l-mulej qal lil Sidi oqgħod fuq l-eminija tiegħi sa ma nqiegħed l-dewwa tiegħek kollha mirfes taħt riġlejk. Tajjeb, u allura il-Testament ġdid jafferma illi Ġesu wara li wettaq il-missjoni tiegħu ta' salvataġġ, u ċoe illi rriskattana, rebaħna, xtrana, akkwistana għalih innifsu. U qed ikompli jagħmel dan matul il-ġenerazzjonijiet, tajjeb billi jsejja għalih innifsu lil dawk in-nies li Alla għażel mill-eternità biex jiksbu s-salvazzjoni, tajjeb Ġesu qed jagħmel dan iva minn fuq l-emenija tal-missier. Is-sultan renjanti. Lut 1 vers 3 jgħidilna li Ġesu għaddija tal-glorja talla, xbija perfetta tal-persuna tiegħu u li jżomm il-ħwejjeġ kollha bis-seta tal-kelma tiegħu. Huwa Ġesu li qiegħed jiggverna providenzjalment fuq l-univers kollu. U għamlu u qiegħed jiggvernah. Wara li naddaf bih innifsu dnubietna għad bil-qiegħda fuq l-lemin tal-Majestà fl-ogħla smewwiet. Il-Bibja tafferma
is-suċċess komplut illi wettaq Kristu bil-żjara tiegħu fostna. Ġie biex ineħħi dnubietna, ġie biex jirrikonċiljana magħna, ġie biex jiksbilna il-maħfra. U issa mismewwiet qiegħed iferra l-barkit tiegħu sabiex aħna ingawdu mill-milja tiegħu. Tajjeb, pereżempju Lut 10 wkoll ikompli jgħid illi dal-bniedem Ġesu wara li joffra sakrifiċċju wieħed għad-dnubiet għal dejjem għad bil-qiegħda fuq l-leminija ta' Alla. Ġifieri hemm finalità fil-ħidma tiegħu bħala sakrifiċċju għad-dnub, għamel sakrifiċċju wieħed, sakrifiċċju effettiv, sakrifiċċju li jgħod u li jaqla l-maħfra għal maħturin kollha ta' Alla. Imbagħad kapitlu 12 vers 2 jgħidilna allura li għandna nħarsu lejn Ġesu. Bl-għajnejn tal-fidi jridu nżommu l-attenzjoni tagħna inħarsu lejn Ġesu li huwa l-bidu t-tmiem tal-fidi tagħna. U li għal-ferri qiegħed qudiemu sofra s-salib, bla ma qis xejn il-għajb u issa qiegħed fil-lemin tat-tron tal-Alla. Tajjeb ninvestigaw xi tfisser propjament illi Ġesu qiegħed fuq il-leminija tal-majestà fl-ola ta' smewiet. Bażikament tfisser illi Ġesu ingħata dak illi hu tiegħu bid-dritt. L-ola glorja, l-ola pożizzjoni ta' eżaltazzjoni. Meta ngħidu Ġesu huwa eżaltat, ġifi huwa merfuħ għall-attenzjoni ta' kulħadd bħala dak li huwa mhux biss Alla, ma wkoll il-Messija tagħna, u wkoll il-Kurjos tagħna, is-sit tagħna, is-sit suprem fuq kulħadd. Kif se naraw aktar quddiem. Alla għollih kien il-pjaċir ta' Alla illi wara li sofra, wara li għadda minn dawk id-batijiet ta' li hu nnifsu bħala sakrifiċċju għad-dnub. Tajjeb? Iżajja jgħid li mbagħad tawwal il-jiem tiegħu u jara lil-nislu. Għaliex? Għaliex dak il-nisel u rebħu għalih innifsu. Alla għollih. Efesin 1 vers 20 jgħidilna illi Ġesu wara li kien imqajjem minn bell-imwiet, Alla qiegħdu n-naħa tal-lemin tiegħu stess fis-smawiet wisq il-fuq minn kull prinċipat u seta u qawwa u ħakma u kull isem li jissemma f'kelma waħda ogħla minn kulħadd. U allura min huwa ogħla minn kulħadd? Huwa Alla nnifsu. Il-missier rid jurih li huwa divin fil-vera sens tal-kelma. Ogħla minn kull isem li jissemma mhux biss fid-dinja ma wkoll f'dik li ġejja u qiegħed kollox taħt rijlejh. U għadda boħrina saqsi, min jista' jkollu kollox, min jista' jkun il-possessur ta' kull ħaġa u kull persuna li teżisti. Alla l-imbierek. U Alla issa Alla l-missier urih l-ibnu illi iva huwa il-possessur ta' kollox. Qiegħed kollox taħt rijlejh u lilu għamlu fuq kollox biex ikun ir-ras tal-Knisja. Din waħda mill-affarijiet li ta' bilħaq jikkonfortawna. Kristu huwa moti bħala r-ras tagħna, il-sors tal-ħajja spiritwali tagħna. U li qal għaliex jinnejx intom se tgħixu wkoll. Ir-ras tal-Knisja li jiġismu. L-intimità li aħna għandna miegħu minkejja l-fatt illi Ġesu issa ma' allura fis-smawiet hemm dik l-unjoni, aħna nsejħu l-unjoni mistika ma' Kristu. Mhix unjoni fiżika li nistgħu nħossuh u mmissuh u narawh b'għajnejna, imma hija unjoni rabta maħduma mill-Ispiritu Santu illi għandek id-dilja illi tajjex il-frijej. Tajjeb? Għandek ir-ras illi tajjex il-membri kollha tal-ġisem. Pawli jgħid aħna membri ta' ġismu, tal-laħmu u ta' għadmu. F'intimità mill-qrib tiegħu. Il-Knisja hija ġismu l-milja ta' dak li jimla kollox f'kollox. Ġi Pawlu hawnhekk jistraċċja l-lingwa biex jipprova jfehmna illi Ġesu huwa ta' bilħaq is-suprem. Dak illi kien ikkalpestat, majjar,
vilifikat, midaj mill-bnedmin, dak li ġie f'ħostna u qal il-bejjem għandhom it-toqob tagħhom, it-tjur għandhom il-bejt tagħhom, ma bil-bniedem m'għandux fejn qiegħed rasu. Dak l-istess wieħed huwa s-Sultan Suprem renjanti fuq l-lemenija tal-missier. Alla bih u permezz tiegħu qiegħed jiggverna l-ħwejjeġ kollha. Ġesu għamilha ċara mal-qawmien mill-mewt tiegħu iltaqa' mad-dixxipli u tom mandat tagħna kmant li għadu jgħod u validu sissa. Morru u għamlu dixxipli mill-ġnus kollha u għamduha fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu u għalmhom iħarsu kull ma kmandajtkom jiena. Però qabel ma tagħna dal-mandat urina min hu biex jikkmandana hekk. Qal kull awtorità fis-sema u fl-art hija mogħtija lili. U allura għandu mhux biss id-dritt u aħna mhux biss għandna l-obbligu li nobdu ara daqsxejn. Kull awtorità, kull jed, kull seta, kull qawwa hija mogħtija lili. Għalhekk mor. Allura Alla jiggverna l-Knisja tiegħu, il-poplu tiegħu permezz tiegħu. Fi-Ġwanni 5 Ġesu wkoll jgħid jafferma xi ħaġa li tajjeb li nagħtu kasha 5:22 fejn jgħid li l-missier ma jagħmel ġudizzju minn ħadd. Imma ta' jew ikkommetta kull ġudizzju lill-ibnu. Ġesu huwa l-imħallef tal-bnedmin kollha. Tiegħek tal-bnedmin kollha. Għaliex Alla oġbu jagħmel hekk? Sabiex il-bnedmin kollha iweġħu lill-liben. Nonoraw lill-liben, narfuh bħalma hu tassew. Biex il-bnedmin kollha iweġħu lill-liben bħalma jweġħu lill-missier. Ġifieri bl-istess mod u fl-istess miżura bħalma Alla jrid illi n-nies iqimu u jaduraw lilu, jrid ukoll li jqimu lill-liben. U ngħid għaliex? Bil-fors għaliex liben huwa divin. Biex il-bnedmin kollha iweġħu jew jonoraw lill-liben bħalma jonoraw lill-missier. Min ma jweġġaħx lill-liben lanqas iweġġaħ lill-missier li bagħtu. Tanti għall-oġba tajba tal-Alla. Alla hekk irid li l-liben ikun magħruf bħala is-Sultan Suprem fuq l-umanità kollha. U allura tajb li naraw issa li Ġesu huwa eżaltat fl-ogħla tas-smawiet. Issa li huwa bil-qiegħda fuq l-lemenija ta' Alla. Kif huwa imweġġaħ, kif huwa magnifikat, kif Alla qiegħed isebħu matul dik ħana nsejħula is-sessjoni tiegħu fis-smawiet. Is-sessjoni tiegħu jiġifieri huwa matul il-perjodu bejn l-ewwel miġja u t-tieni miġja tiegħu. Ma nafux kemm ħajkun twil, tajjeb però Ġesu hemmhekk qiegħed ikun eżaltat. L-ewwel nett, Alla eżaltah billi taħ kif diġà għadna l-ogħla favur miegħu. L-ogħla pożizzjoni immaġinabbli illi wieħed jista' jkollu. Li jkun fuq il-lemenija prattikament ugwali ma' Alla l-missier. Fid-der mingħajr ħabi. Ġesu ġie imbattal nnifsu der f'ħostna bħala għaddej obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Mbagħad kif ikompli? Għalhekk Alla ollih wisq. Alla eżaltah u taħ isem li hu fuq kull isem biex għall-isem ta' Ġesu tiltewa kull irkoppa. Ta' ħwejjeġ fis-sema, ta' ħwejjeġ fl-art, ta' ħwejjeġ taħt l-art, sabiex kull sin jistqar li Ġesu huwa l-kurjos. Is-sit suprem għall-glorja ta' Alla l-Missier. Kull irkoppa tmil.
ejjew inneħħuha minn rasna l-idea li Ġesu huwa b'xi mod miskien. Aħna l-imsieken. U aħna għandna bżonnu. U aħna għandna bżonn narfu il-għan tal-Alla li jigglorifikaħ, li jeżaltaħ il-liben u li il-barka tagħna tinsab fih, il-ħajja tagħna tinsab fih. U xi wħud qegħdin jilwu l-irkobtejn qudiemu minn issa. U qegħdin jilwu l-irkobtejhom minn rajhom, bil-ferħ, bi-gratitudni, b'adorazzjoni quddiem Ġesu Kristu. U din hija l-ħajja tagħhom. Meta aħna narfu kemm ta' bilħaq aħna niddependu fuq il-fidwa li hu kisbilna, fuq it-tmexxija tiegħu, il-gvern tiegħu mill-ogħla smawiet. Xi wħud hekk qegħdin jagħmlu. U aħna ringrazzaw l-Alla li aħna fost dawk illi iva minn rajna skont il-grazzja tiegħu il-wejna l-irkoppa. Tajna l-qalb tagħna, tajna l-fakultajiet kollha tagħna. Fil-lingwaġġ ta' Salm 2 li smajnieh moqri tal-għodu, obdejna dak l-appell, busu lill-liben li ma jadabx u tintilfu fit-traqatkom. Ħin dak il-bniedem li jistken fih. Il-Kristjani huma dawk in-nies li min issa ilwew l-irkoppa tagħhom quddiem Ġesu Kristu. U fih sabu il-milja u l-barka kollha tagħhom. Frattant hemm xi wħud illi għad iridu jilwu l-irkobtehom u se jkunu mġela illi jilwu l-irkoppa quddiem Ġesu Kristu dan se tkun arrovina u dannazzjoni eterna tagħhom. Il għaliex ħafna qegħdin jisimgħu x'inhu għalan tal-Alla rigward ibnu illi jkun imweġġaħ fost il-bnedmin, illi jkun milquh, illi jkun onorat, illi jkun obdut. Frattant mhumiex jagħmluha. Bl-ebusija ta' qalbhom allura qegħdin jaħsnu għalihom fushom l-għadab tal-Alla. Però l-irkoppa xorta waħda rridu jilwuha fil-ġudizzju meta jarfuh bħala s-sit ta' kollox, bħala l-imħallef tagħhom. Ġesu qal jien ma ġejtx biex niġġudika d-dinja. Ma ġejt biex insalva d-dinja. Però min jisma' kliemi u ma jagħmilhomx. Mhux jien niġġudika fl-aħħar jum, il-kelma li jgħid tiġġudikakom fl-aħħar jum. Ġifieri il-rieda tal-Alla hija ċara. Kull fejn qed jixxanda l-Evanġelju li laħaq lilna qed jilħaq in-nies oħra qegħdin jisimgħu in-nies. Alla jrid illi jkun hemm rispons illi narfu lil Ġesu bħala is-Sultan Suprem illi bih Alla iwettaq il-għan kollu tiegħu. Ġesu fuq l-eminja tal-missier qiegħed ikun eżaltat ukoll filli jirċieva issa l-milja kollha tal-ferħ. Tiftakru u nafu illi Ġesu mindu twieled mill-Verġini Marija. Għex ħajja ta' rifuġjat, ftit wara kellhom jaħarbu bih l-Eġittu għax kien infittex biex naħulu ħajtu. Għex fil-faqar, għex fl-oskurità, għex majjar, l-istess ħutu ma kienux jagħmlu fih. Ġesu għex f'oppożizzjoni mal-mexxejja reliġjużi ma' ħafna nies li ma fehmuhx. Ġie fi ħwejġu u l-istess nies ma laqgħux. Ġie fid-dinja illi ħalaqu u d-dinja rruftatu. Id-dinja ġaħditu. U allura Ġesu kien fostna kif qal Isaija minn 700 sena qabel. Qal se jkun bniedem tal-uġieħ u mafuż bil-għali. Bħal wieħed illi naħbu wiċċna minnu ma tajniex kasu. Ġesu ġie hawnhekk u beka kemm il-darba. Beka minħabba d-dnub, beka minħabba l-istinazzjoni tan-nies o Ġerusalemm. Kemm il-darba xtaqt li niġma' l-uliedek bħalma roqqa tiġma' l-files tagħha u int ma rridx. Dik l-ebusija, dik l-istinazzjoni, dik l-arroganza, dik l-gburija reliġjuża. Ġesu ma kienx milquh.
sofra s-salib. Imma issa jgħidlek illi għal-ferħ imqiegħed qudiemu sofra s-salib mingħajr ma qis xejn il-għajb biex issa qiegħed fuq l-eminja tal-Alla. Iva, Alla taħ illi jkun eżaltat fil-li fih twettqet il-profezija f'Salm 16. Int għarraftni t-toroq tal-ħajja, int tagħmilni mimli bil-ferħ bid-dera tiegħek. Ġesu issa huwa mar lura fis-smewwiet mill-qoħ minn Alla, mill-qoħ mill-anġli tas-sema, magħruf pubblikament bħalma hu tassew. Fatti f'Salm 16 konna naqrawh preċiż. Ara xi jgħid Salm 16 vers 11. Int turini l-modja tal-ħajja quddiemek hemm il-milja tal-ferħ fuq l-emintek hemm għax għal dejja. Alla eżaltah fil-li taħ il-ferħ, taħ illi jara il-nisel tiegħu, illi jara s-suċċess ta' tbatijiet ta' ruħu meta ta' ħajtu għad-dnub tagħna. Irċieva l-milja tal-ferħ u wkoll il-milja tal-glorja. Il-milja tal-glorja. Ġesu der fostna bħala bniedem normali għaddej. Vera li kellu bżonn jiekol u jorqod u jistrieħ u għadda mill-esperjenzi kollha u l-limitazzjonijiet kollha tal-ħajja li minnhom imbagħtu aħna Ġesu daqhom u nnifsu wkoll. Frattant mill-eternità huwa Alla liber. Alla issa reġa' taħ din il-glorja. Fi Ġwanni 17 vers 5 fil-talba tiegħu lill-missier, Ġesu jgħidu issa missier, igglorifikani int bik innifsek stess bil-glorja li kelli miegħek qabel ma bdiet id-dinja. Reġaħa lura il-milja tal-glorja tiegħu wara illi niżel fil-qjan tal-art, niżel fl-umiljazzjoni estrema. Issa huwa molli lura biex bħala il-Sultan Glorjus. Sultan Glorjus li jeżerċita s-seta tiegħu fuq il-ħwejjeġ kollha. Fis-sema u fl-art. Fis-sema u fl-art. Pietru jgħid li Ġesu mar lura fis-smewwiet, mar lura fis-smewwiet u qiegħed fuq l-lemin tal-Alla u li għalih huma suġġetti l-anġli, is-setat u l-qawwiet. Il-dinja anġelika, anġli tajbin li jservu l-Alla, anġli ħżiena li narfuhom bħala demonji, dawn huma kollha suġġetti għal Ġesu Kristu. Ġesu u fuq l-emenija tal-missier ukoll huwa eżaltat filli issa qiegħed jiġbor għalih innifsu lil-niesu. In-nies li hu miet apposta għalihom. Jien huwa r-rajt tajjeb, ir-rajt tajjeb jagħti ħajtu għan-naġġ tiegħu. Pawlu jgħidilna illi Kristu ħabb il-Knisja u ta' li hu nnifsu għalija speċifikament sabiex iqaddisha bil-ħasil tal-ma bil-kelma. Biex jippreżenta qudiemu arusa bla makkja, bla tikmixa, bla xejn minn dan. Ġesu hekk qiegħed jagħmel din hija l-glorja tiegħu li qed jiġbor in-niesu iberikom bil-barkiet spiritwali kollha illi hu għala għalihom u qed jagħtihom b'xejn. Aħna nirċievu mill-milja tiegħu. Mill-milja tiegħu Ġwanni qala minn kmieni, mill-milja tiegħu aħna rċivejna grazzja kontra grazzja. Grazzijiet interminabbli li nirċievu minn għandu. Pawlu jibda l-litra l-efessin tiegħu b'dossoloġija ngħidulha, tifħil l-Alla. Tifħil l-Alla. F'moħħu kienu għaddejjin dawk il-modjiet tal-imħabba tal-ħnija tal-Alla kif Alla tratta magħna mhux skont ħtijietna, ma skont il-patt tal-grazzja tiegħu. U allura jikteb imbierek ikun Alla u missier Sidna Ġesu Kristu. Illi berikna fi Kristu Ġesu, berikna fl-għaqda ma' Kristu Ġesu
kull barka spirituali fl-imkien ta' smawiet. Kemm hu tajb li aħna nirriflettu illi kull ma għandna jekk aħna differenti minn ħaddieħor, jekk aħna ħajħa ħaddieħor, għax Alla għamilna differenti. Alla għanina arrikkina bil-barkit tiegħu, kull għotja tajba nieżla minn fuq minnant il-missier tad-dwal. Ġwan il-Battista jgħid wieħed ma jista' jirċievi xejn jekk ma jkunx mod lilu minn fuq. Minn fuq mingħand min? Issa nafu li permezz tal-medjazzjoni ta' Ġesu Kristu li qiegħed jagħnina, kif qiegħed jagħnina. Pawlu jsemmi fl-Efesin wieħed ikompli jagħtina katina sħiħa ta' barkiet. Waħda mġonġija mal-oħra, waħda taqqat il-oħra. Moħħu ġera qudiemu Pawlu li tisemmi kollox f'daqqa. U jagħtina ħanejwek gozz sħiħ ta' barkiet. Jibda biex jgħidilna li Alla predestinana mill-eternità fi Kristu. U issa adottana lin-nifsu permezz ta' Ġesu Kristu. Għamilna ulied adottivi tiegħu. Membri fil-familja tiegħu fejn qabel konna frustieri, orba, barranin, mingħajr Alla. Mhux tal-li għandna l-Alla, imma għandna l-Alla bħala missierna. Ta' smewiet li jgħadirna li jifhimna, illi jaf id-dħul u ħruġ tagħna mill-bogħod. Alla adottana lin-nifsu. Alla wkoll fdina permezz ta' Kristu. Xtrana biex inkunu saċerdozju rjali, nazzjon qaddis, poplu miksub, poplu mirbuħ minnu għalih innifsu. Din hija l-fidwa ta' Kristu. Kristu ħallas il-prezz ħajtu stess biex aħna ngħixu. Pawlu jkompli jgħid li aħna werrieta ta' Alla. Amin, bliema moħħu man ma jinfaqax, litteralment jinfaqa meta inti taħseb li jien werriet tal-Alla, mhux għax Alla ħajmut. Imma għad jasal dak il-jum illi kull ma Alla hu u kull ma għandu Alla huwa tiegħi. Għaliex għax hu ħabni bi Kristu ibnu. Huwa Kristu fuq il-lemnija tal-missier illi tani li nidħol f'dan il-wirt. Aħna eredi tal-Alla. Min jirbaħ jired kollox jgħidilna fl-Apokalissi. Min jirbaħ, min jikkonkwista permezz ta' kollox, jired kollox. U jiena nkun Alla tiegħu u jkun ibni. Werrieta ta' Alla. Bħala prova ta' dan, tagħna wkoll l-ispirtu tiegħu minn issa bħala kapparra, bħala depożitu biex Alla jassigurana illi x-xogħol tajjeb mibdi fina se jitkompla sal-kompletezza tiegħu. Alla ma għandux ħabta jibda xogħlu jitilqu. Il-dawk li jsejjaħ kapaċi jżommhom. Il-dawk li jsejjaħ attwalment iwassalhom fid-destinazzjoni illi hu ħejja għalihom. U matul il-mixja tagħna Alla, u dinja barka wkoll tremenda, Alla qed għaddisna. Fil-vers 4 tal-Efesija jgħid li infatti Alla ippredestinana għażilna fih sabiex inkunu qaddisin u bla teba qudiemu fl-imħabba. Barka tremenda oħra. Liema min minna iħares lura għal jiem ta' qabel ma konvertejna u jgħid kemm kont tajjeb dakina kont niddever, kont maħmuġ, kont korrott, kont ħati, kont mejjed fil-ħtijiet u d-nubiet tiegħek. L-Eġittu ħallejnieh warajna, issa mexjin l-art imwieda. Mhux vera. U allura matul it-triq Alla jqaddisna. Alla għamilna nixbħu aktar lill-mgħallem tagħna fil-manswitudni, fil-lewwa, fil-mħabba, fil-tjiba tiegħu. X'qiegħed jagħmel Kristu fis-smewwiet ukoll. Apparti li jbarikna b'dawn il-barkiet u nistgħu nibqgħu sejrin però l-ħin huwa limitat. X'qiegħed jagħmel għalina wkoll qed jinterċiedi għalina. U din dan huwa faraġ kbir għalina. Għaliex aħna fit-talb tagħna dgħajfin, ninsew nitolbu m'għandniex dik id-dixxiplina vera, u kollha kemm aħna fatt Pawlu jgħid li aħna ma nafux nitolbu kif imiss. Bżonn nitalmu, però fejn noqsu għandna ċertament. Kristu jimla n-nuqqas tagħna, għax huwa l-interċessur tagħna. L-interċessur. Dawk li jfittxu l-interċessjoni ta' Marija u l-qaddisin jew ma jafux x'inhu ma jagħmlu.
Kieku ta' bilħaq jafuh li Ġesu Kristu bħala l-interċessur fuq il-leminja tal-missier, illi għandu simpatija, għandu kumpassjoni lejna midinbin miżerabbli, x'għandi bżonn aktar ħlief u illi jinterċidi għalina. Rumani 8 passaġġ fantastiku, vers 34 fejn jgħid illi min jista' jgħid xi ħaġa kontra l-maħturin tal-Alla, min jista' jakkuża xi ħadd illi Alla fdieħ u ħafirru, min jista' jakkuża? U Alla li jġustifika, min hu li jikkundanna? U Kristu li miet jew aħjar li reġa' qam u li qiegħed fuq l-eminija tal-Alla u li jidħol ukoll għalina. Il-climax kollha tal-ħidma ta' Kristu favur tagħna hi li mhux biss salvana, imma wkoll sa qed jinterċidi għalina sabiex jassigura illi dawk kollha mixtrin bid-demm tiegħu jaslu sal-ġenna mingħajr ebda falliment. Jagħtina dik il-kelma soda tiegħu. Dawk kollha lill-missier tagħni jiġu għandi u mi jiġi għandi jien ma nkeċċiex il-barra. Jiena nżommu, jiena nqajmu fl-aħħar jum. Kristu qiegħed jinterċidi għalina. Jekk inti dajef tħossok dajef taf illi hemm avukat quddiem il-leminja tal-missier u qed jidħol għalik, qed jiddefendi l-kawża tiegħek. U l-kawża tiegħek hija mirbuħa bih. Lut 9 vers 24 għax Kristu ma daħalx santwari maħdumin b'idejn li huma xbijat tal-vera, imma daħal fis-sema stess biex jidher issa għalina quddiem Alla. Min minna kapaċi jiddubita illi Ġesu jista' b'xi mod ifalli fl-interċessjoni tiegħu. Tiftakrux qal meta eżattament qabel ma qajjem lil Lażru mill-mewt u talab pubblikament x'qallu l-missier? Qallu missier, jiena naf li inti dejjem tismani. Inti dejjem tismani. Wow! Dik hija l-garanzija tagħna. Mhux kapaċi nagħmel jiena x'qed jagħmel Kristu għalija minn fuq l-eminija tal-missier. Kristu wkoll qiegħed jakkes l-edewwa tiegħu sakemm jitpoġġew mirfes taħt riġlejh. Dak kollha li huma ribelli kontra Alla li qegħdin ikeċċuh minn ħajjithom ma jidux jafu bih. Kristu kapaċi irażżanhom. Kapaċi jirrestrinġihom. Salm 110. Salm 110 jibda biex jgħid il-mulej jgħid il-sidi oqgħod fuq l-emin tiegħi sa ma nqiegħed l-dewwa tiegħek mirfras taħt riġlejk. Il-mulej jibgħat ix-xettru dak il-bastun li jżomm is-sultan simbolu tal-qawwa tiegħu. Il-mulej jibgħat ix-xettru tiegħu minn Sion. Kemm int f'nofs l-dewwa tiegħek. Għal darb'oħra l-aħwa. Inkunu msiekan jekk naħsbu li Ġesu huwa miskin. Hemm bżonn nagħmlu daqsxejn bidliet fil-fehma tagħna. Ġesu huwa r-rebbieħ. Ġesu huwa l-kunkwistatur fuq il-mewt, fuq id-dnub, fuq ix-xitan, fuq l-infern. U aħna rebbieħa aktar minn rebbieħa permezz tiegħu. Alla qed iwettaq il-pjan tiegħu. Dawk li huma dewwa tiegħu Alla qed jiġġudikhom. Min se jiġġudikhom? Ġesu Kristu nnifsu qed jiġġudikhom. Salm 2 għal darb'oħra. Is-salm messjaniku famuż illi jekk smajtuh illum l-ewwel darba. Hawnhekk għandna salm messjaniku fejn Alla qed jitratta ma' ibnu, qed jgħidu jiena se nagħtik, itlobni u nagħtik il-ġnus kollha b'wirtek. Il-ġnus kollha. Jiena konvint illi dak li Alla trid jaħdem f'din id-dinja tagħna għadu rajna ftit minnu. Rajna ftit minnu. Ma dan kollu jinqed is-sultan tiegħi fuq Sion l-għolja mqazza tiegħi. Id-digriet tal-mulej jiena se narraf. Il-mulej qal li inti ibni. Itlobni u l-ġnus nagħtik b'wirtek u truf fl-art ikunu tiegħek. Truf fl-art.
Ġesu maħallina febda dubju, dan l-Evanġelu tas-saltna jeħtieġ ixxandar lil ġnus kollha. Imbagħad jiġi tmiem. Il-glorja ta' Kristu, is-supremazija tiegħu fuq il-ġnus, mhux biss fuq il-Knisja, fuq il-ġnus. Għad trid tintwer aktar u aktar u aktar. B'virga tal-ħadid kissirhom, tfarrakhom bħal ġarra tal-fuħħari. Min għandu kontroll, min għandu traġija, min għandu gvern fuq min? Ġesu għandu gvern fuq l-umanità kollha. Bil-grazzja tiegħu favur il-Knisja tiegħu, bil-qawwa tiegħu favur dawk illi huma infidili. Frattant, fil-waqt li jaħkes il-ledewa tiegħu ukoll jipproteġi lil dawk li huma leżis tiegħu. Il-Bibja sejħolhom il-maħbubin tagħha. Il-maħbubin tagħha. Ġesu jipproteġihom fis-salvazzjoni tagħhom. Jiena in-naċ tiegħi jisimgħu leħni jiena narafhom, nagħtihom il-ħajja dejjem u ħadd mu kapaċi li jaħtafhom min id, missieri li bikbar minn kulħadd. Ħadd ma jista' jaħtafhom min id il-missier. Ġesu kapaċi jipproteġina u jippreżentana bla teba fer kbir quddiem it-tron tiegħu innifsu. U dana se jkompli jagħmlu sakemm jirritorna fuq l-art. Meta ma nafux. Meta laqas irid nkun naf meta. Għaliex fl-erf talla Alla jridna illi ma nkunux nafu iż-żmien, l-epoka jew id-data tajjeb u għarbhom il-dawk li jiġi jgħidulkom u jagħtukom id-data. Għaliex? Biex aħna nkunu preparati f'kull ħin. Nżommu lilna nfusna viġilanti. Bil-lampi tagħna mixgħolin, mhux nonosu, mhux norqdu, mhux nikkompromettu ruħna mad-dinja. Sakemm jirritorna però Ġesu ikompli jipproteġi u jsejjaħ sal-aħħar wieħed minn dawk il-missier tagħha lil nnifsu. Finalment, narġa' ngħid ma nafux meta, però żgur hija waħda mill-profezziji l-aktar ripetuti fil-Bibja illi Ġesu ta' Nazaret għad jerġa' jiġi letteralment, fiżikament, realment, viżibilment f'din id-dinja tagħna. Għax jeħtieġ jirrenja sakemm qiegħed l-edewwa kollha tiegħu taħt riġlejh. Imbagħad jiġi tmiem. L-ewwel Korinti 15. Però araw id-diskrezzjoni tas-sultan fil-ritorn trionfanti tiegħu wara li jkun twettaq lan kollu talla. Rivelazzjoni 19 vers 11 u rajt is-sema jinfetaħ wara żiemel abjad. U dak li kien qiegħed fuqu kien jismu fidil u veru. U bil-ġustizzja jagħmel ġustizzja u jitqabad. Għajnejh kienu qishom fjamma tan-nar. Fuq rasu kien hemm ħafna kuruni. U kellu isem miktub li ħadd ma kien jafu ħliefu. U kien liebes mantar maddas fid-demm u ismu kien il-kelma talla. U l-eżerċiti tiegħu kienu fis-sema marru warajh fuq żwiem il-bojot lebsin għażel fin abjad u nadif. Il-segwaċi tiegħu, in-nies tiegħu ġustifikati, perfetti quddiem Alla, lebsin dan l-għażel fin abjad u nadif. U minn fommu kien ħireġ sejf misnun biex jidrob bih il-ġnus. U jirajhom b'xettru tal-ħadid u jaffeċ fil-masa tal-imbit tal-illa u l-għadab talla li jista' kollox. Taqskam Alla huwa ċertament ħanin. U Alla qed joffrilna l-ħnina tiegħu. Ir-rikonċiljazzjoni tiegħu maħduma fi Kristu kemm il-qawwa, il-qaħħa ir-rikonċiljazzjoni tiegħu. Jekk ma nilqawiex m'hemm xejn li fl-għadab talla, d-dispjaċir talla, l-ġudizzju talla fuq l-infidili. U kellu fuq il-mantar tiegħu fuq wirku, fuq koxteħ, issa miktub. X'isemu dak l-isem li jgħod ta' bil-ħaqalih meta jiġi lura? Sultan ta' Slaten u Sid ta' Sidin. Bħalissa li nsiba biex nixelu CNN u naraw dak u l-President u li uħaxa di jagħmlu, qed bħalli kieku kollox jiddependi minnhom. Le. Kollox jiddependi minn Ġesu Kristu. Is-Sultan maħtur fuq is-Slaten l-oħra, fuq il-President, il-Prim Ministri, l-awtoritajiet,
l-uffiċjali kollha. Serraħ rasek. Serraħ rasek. Ninsabu taħt sultan li tajjeb li nemnu il-weda tiegħu. X'inhi l-weda tiegħu? Ma hu qal jiena semmur u nippreparalkom post fid-dar ta' missieri. U kif ikompli mbagħad? U meta mmur u nippreparalkom post mbagħad nirritorna, niġi lura sabiex nieħodkom għandi biex fejn kun jien tkunu intom ukoll. Afda fih, emmen din il-weda, tħallix qalbek tkun imtertqa bid-dubju, bl-eżitazzjoni. Ġesu li sejjaħlek, issa qed iħejji post partikolari għalik fis-smewed. Meta kollox kull lest, jerġa' jiġi u joħodna għandu. Ikun hemm il-ċena tat-tieġ tal-ħaruf. Il-reunjoni tal-fidili kollha l-arusa ippreżentata lill-arus tagħha, Ġesu Kristu. Afda fih. Tista' tkun għaddej minn maltempati u min mhux għaddej minn maltempati, u min għandu l-familja u min għandu il-mart u min għandu problemi finanzjarji. Kulħadd għaddej, imma afda fih. Taħsibx li hu rieqed iva meta kien fuq id-dajsa. Vera? U l-dixbika ħajġennu. ħaner u mallem ma jimpurtakx minna. Jew meta Pietru mexa fuq il-baħar u bada jereq, u Ġesu mbagħad ċanfru. Għallu ja bniedem ta' fidi ta' fidi żejra. Għalfejn iddubitajt? Għalfejn għana niddubitaw f'dak illi Alla ħatru sultan ta' Slaten u sit ta' Sidin. Titħawwaġġ, tiġġudikax skont ma jaraw għajnek, iġġudika s-sitwazzjoni bil-kelma talla. Aqra l-kelma talla ifhimha u tkun tista' tifhem x'qed jiġri madwarna. Meta Ġesu beda jgħidilhom aktar ta' spiss li kien se jmur lura għand il-missier, għalilhom inħallilkom is-sliem. Inħallilkom is-sliem. Nagħtikom is-sliem tiegħi mhux bħalma tagħti d-dinja nagħtikom jien. Id-dinja xi sliem tagħtina. Sliem fraġli, sliem li iwedu ħafna u jagħtu tikka jekk jagħtu. Mhux bħalma tagħti d-dinja tikom, jela tħallux qalbkom titħawwad. Lanqas tħalluha titbeżza, għandna l-fejn ħalluha titbeżza. Jaħassa kemm aħna dgħajfa fina nfusna. Mek għandna nħarsu lejn dak li huwa l-bidu u l-perfezzjonatur tal-fidi tagħna. Dak illi ġibidna lejh bil-ħbula tal-imħabba tiegħu, ġibidna lejh. ħadna għandu nnifsu. Ma nix għafin nitbessaw. Smajtu xettilkom sejjer u nerġa' niġi għandkom. Kieku ħabbejtinu kontu tifirru għaxet sejrat il-missier. U kieku verament nħobbuh najdu ta' bil-ħaq Ġesu jixraqlu li jkun fejnu fuq l-emina tal-missier. Jixraqlu. Tossokx waħdek. Għanna t-mexxija tiegħu permessa l-ispirtu tiegħu li jammar fina. Ma ħallinniex orfni. Ma abbandonaniex b'daqshekk. Imma mar biex ħejji posta lina, imbagħad nkun nistgħu ta' bilħaq nistennew bil-ferħa. Erfa' ħarstek il fuq, int illi rrikorrejt għand Ġesu Kristu, int illi afdajt fih, int illi mort inħbejt f'dak il-ken, f'dak ir-refuġju, l-uniku refuġju, għax huwa refuġju ġenwin illi Alla tagħna. Inħaba fih, erfa' ħarstek il fuq, mistennija. Kif infatti tara l-Bibja, l-aħħar paġna tagħha fejn jgħid l-ispirtu u l-arusa jgħidu ejja. U min jisma' ħajjgħid ejja u ħajjiġi minnu bil-għaġġ u ħajixrob mill-ilma ta' ħajb xejn kull min irid. Ġesu qiegħed ħallina hawnhekk appuntu bħala xhieda tiegħu biex ngħidu lin-nies minu Alla kif ikkostitwih kif qal Pietru sew mulej u kemm Kristu. Is-sit fuq kollox, il-Messija, il-Profeta, il-Qasis il-Kbir, is-Sultan tagħna. Fih għandna allura kull feliċità, kull barka, kull għena, kull milja. Amen.
the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found, was blind